Ikun hemm okkażjonijiet fejn wieħed ikollu bżonn dak l-ispazju żejjed fil-karozza. Biss il-kunċett ta' station wagon ma tantx jattirah, għax ġeneralment dawn il-karozzi jitilfu kemm xejn l-styling tagħhom imħabba l-ispazju żejjed. Hawnhekk qed inħarsu lej is-Seat Leon ST jew Sports Tourer. U ikolli ngħid li din id-ditta Spanjola irnexxiela bej li tagħti dak l-ispazju żejjed li wieħed ikollu bżonn. Imma raw daqsxejn xi styling irnexxiela żomm f'din il-karozza l-ġdida. Bħala trim level qed inħarsu lej modell FR li huwa aċċessorjat mhux ħażin. Allura naraw dawn ir-roof rails tal-chrome, dawn is-17-inch alloys li vera jaqalgħu għall-karozza għandha wkoll il-privacy glass fuq wara. Biss id-differenza bejn din l-ST u s-Seat Leon normali huwa propju hawnhekk. Għandek il-wheelbase hawnhekk li huwa eżattament l-istess anke il-kabina fuq ġewwa, biss imbagħad għandek din l-estensjoni dan l-overhang li jagħti spazju addizzjonali fil-luggage space kif fil-fatt wieħed jista' josserva. L-aċċessu huwa komdu, għandek il-qieħ li joqgħod fuq żewġ livelli, jew flash mawek jew kellha tniżlu l-isfel biex tirbaħ iktar spazju, u jekk il-600 litru li joffri l-luggage boot mhumiex biżejjed, kull ma tagħmel tiġbed dawn iż-żewġ levers jaqa' s-sit ta' wara u l-kapaċità tiżdied għal 1400 litru. Impressjonajt ruħi mhux ftit dak li sibt fuq ġewwa tal-Leon. Vera din hija l-FR mhijiex l-iktar waħda basic, imma jekk taraw l-styling, id-design, anke l-użu ta' materjal u l-stitching, naraw karozza li hija verament upmarket. U hemm iktar x'naraw fuq quddiem. Araw daqsxejn kemm fil-fatt qed jirfinaw is-Seat. Għandek dan l-steering bil-perforated leather, stitching aħmar, għandek soft touch plastics, għandek dan l-screen pożizzjonat verament tajjeb, touch screen li jagħtik l-informazzjoni li għandek bżonn, connectivity verament tajba, fil-fatt l-FR tagħtik sound system tajba bil-Bluetooth connectivity, għandek ukoll il-USB biex tista' tpoġġi il-mużika tiegħek u għandek 8 speakers sound tal-ġen. Daw seats per każu li huma sport seats, part leather u supportive ħafna għandhom anke il-lumber support jiġu parti mill-FR package, biss li hemm option l-extra huwa dal-panoramic sunroof li kieku nordna l-karozza ma nordnaħiex mingħajru. Is-Seat Leon ST tiġi bl-istess għażla ta' magni bħal Golf li jfissru 1.2 u 1.4 liter petrol, il 1.2 tiżviluppa 104 brake horsepower, mbagħad hemm id-diesels hemm il 1.6 u 2 liter li tiżviluppa jew 148 jew kellha 182 brake horsepower. Il-karozza li qed insuq illum hija it-2 liter, il 148 brake horsepower, u mmeċċjata bil-Gearbox DSG li il-Volkswagen Group tant ipperfezzjona u hija waħda mill-aktar gearboxes smooth u effiċjenti li jeżisti fis-suq illum. L-FR tiġi b-setup ta' suspension daqsxejn iktar sportiv li ma jtellef xejn mill-kumdità tal-karozza. Biss il-handling huwa eċċezzjonali, għandek l-steering wheel li huwa preċiż immens, ħafif biss fl-istess ħin għandek feedback tajjeb, mit-triq allura il-karozza tagħtik konfidenza kbira li ma' direzzjoni qed tippunta, u l-aċċelerazzjoni tal-karozza hija wkoll eċċezzjonali, allura fis-sewqan il-karozza hija pjaċevoli ħafna. Il-fatt li Seat Leon għandha ħafna in komuni mal-Golf 7 u mal-Audi A3 jiġġustifika s-sewqan brillanti tagħha. Biss apparti minn hekk imbagħad is-Seat irnexxielhom jagħmlu kapolavur fejn jidħol styling u xorta joffru dak il-benefiċċju ta' spazju żejjed fl-ST.